Il-Partit Nazzjonalista qed jikkommetti ruħu li jwettaq politika ta' roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Iżda mhux biss, politika illi toffri enerġija nadifa u effiċjenti għal Malta. Se nkunu qegħdin nuru tassew illi aħna nistgħu u aħna se nkunu gvern alternattiv. U dan se nagħmluh b'mod partikolari għaliex ħanibdew nuru anki fil-qasam pereżempju tal-enerġija illi aħna għandna u se jkollna proposti illi tassew jagħmlu sens għalik u għal pajjiżna. Bernard Grech qal li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jipproponi għatta proposti dwar l-enerġija sostenibbli li tkun qed twassal ikoll għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna fost l-oħrajn li l-enerġija se tkun parti essenzjali mis-suċċess li nistgħu niksbu fil-futur sabiex nipproduċu enerġija nadifa li ttejjeb is-saħħa tal-familji Maltin u Għawċin. Huwa qal li l-enerġija teħtieġ pjan fit-tul għax jekk dan ma jsirx jiġri bħalma ġralu il-Partit Laburista meta telfinna 400 miljun euro fondi Ewropej għal pipeline tal-gass 10 sal-Ponta ta' Mnieħru. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin se jkun qed iħabbar il-pilastri illi fuqhom se jibni l-politika tiegħu f'dan il-qasam għas-snin li ġejjin. Bernard Grech qal li l-pilastri jinkludu provvista tal-elettriku li tiffavorixxi lil-low cost source, pjan għal ġenerazzjoni ta' enerġija alternattiva u nadifa fuq skala kbira u infrastruttura meħtieġa sabiex il-poplu jersaq lejn mezzi ta' trasport li jaħdmu bl-elettriku u jiżdied l-għarfien dwar l-effiċjenza fl-enerġija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li minkejja tfixkil tal-Gvern, il-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex iwassal politika li lin mill-kuntratti korrotti li l-Gvern Laburista daħħal il-pajjiżna fihom, fejn il-Partit Nazzjonalista qed joffri politika nadifa tassew li minnha se jgawdi kulħadd.